Taħt xemx tiżreġ is-sibt filgħodu komplet il-maratona tal-volleyball bris id-Dar tal-Providenza. F'temp sħun li għalija l-atleti rridu stamina akbar, il-Prim Ministru Joseph Muscat żar lir-residenti tad-Dar tal-Providenza u lil dawk li qed jieħdu sehem fil-maratona ta' volleyball. Dawn iż-żgħażagħ qed jilagħbu l-logħba tal-volleyball kontinwament f'maratona ta' 53 siegħa. One News tkellem ma' xi wħud miż-żgħażagħ li qed jagħtu sehemhom u staqsejnihom xi ġielhom li jieħdu sehem. Jiena u sħabi nifmu kemm id-Dar tal-Providenza għandha bżonn għajnuna u dawn ħutna r-residenti għandhom bżonn għajnuna għal daqstant aħna fis-sajf nużaw l-enerġija tagħna biex propju nilagħbu hawnhekk 3 ijiem sħaħ u fl-istess ħin jinġabru l-fondi għar-residenti tad-Dar tal-Providenza. Jiena inni involut fil-volleyball għal ħafna snin, fuq 15 sena, u wieħed mill-passatempi tiegħi u għalhekk nuża il-hobby tiegħi biex fl-istess ħin nkunu qegħdin ngħinu d-Dar tal-Providenza u r-residenti tagħha. Id-direttur ta' din id-dar Fader Martin Mikallef saħaq li wara xi żmien li ma ssirx din is-sena l-maratona qed issir għad-9 sena konsekuttiva. U qal li kien inħass il-bżonn li ssir din l-attività propju fil-bidu tas-sajf minħabba li għalkemm id-dar dejjem sabet l-għajnuna tal-Maltin, l-għajnuna finanzjarja f'dawn ix-xhur sajfin tibda tnaqqas xi ftit u għalhekk il-maratona tkun tista' tkopri xi ftit mill-ispejjeż. Il-ħidma tagħna tinvolvi li noffru residenzi lil diversi persuni b'diżabilità li għandhom bżonn dan is-servizz, imma mhux biss noffrulhom saqaf u ikel, imma noffrulhom dak kollu possibbli biex ikollhom ħajja mimlija, ħajja li twieġeb għal bżonnijiet vera tagħhom. Il-Prim Ministru dar ukoll bosta partijiet mid-dar filwaqt li ltaqa' u tkellem mar-residenti. Fil-messaġġ qasir li għadda huwa saħaq li l-Maltin m'hemmx għalfejn jgħidilhom hu biex jagħtu xi ħaġa minn dak li għandhom, għax hu perswas li bħal dejjem il-ġenerożità tal-Maltin ma tinsix lil ħutna li jgħixu f'din id-dar fis-Siġġiewi.